Udjenza Ġenerali tal-Papa Franġisku l-Erbgħa 25 ta' Mejju 2022. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Eżis ħuti, l-għodwa tajba. Nella nostra riflessione Fuq ir-riflessjoni tagħna fuq ix-xjuħija qed inkomplu nirriflettu fuq ix-xjuħija. Illum nikkonfrontaw ruħna mal-ktieb ta' Kohelet, ġojjel ieħor ingastat fil-Bibja. Mal-ewwel qari tiegħu fuq il-ktieb jolqotna u jħallina mifxula bir-ritornell ċelebri tiegħu. Kollox frua. Kollox frua, ir-ritornell li spiss jitfaċċa. Kollox frua, kollox ċpar, kollox duħan, kollox vojt. Nistaġbu nsibu dawn l-espressjonijiet li jpoġġu fid-dubju is-sens tal-eżistenza fl-Iskrittura Mqazza. Fir-realtà, id-tbandil kontinwu ta' Kohelet bejn is-sens u n-nuqqas tiegħu huwa r-rappreżentazzjoni ironika ta' għarfien tal-ħajja li jinqata' mill-passjoni għall-ġustizzja. Li tagħha hu garanti l-ġudizzju ta' Alla. U l-konklużjoni tal-ktieb turina t-triq li toħroġna mit-tiġrib. Ħobb lil Alla u ħares il-kmandamenti tiegħu għax f'dan jinġabar il-bniedem kollu. Dan hu l-parir biex insolvu din il-problema. Quddiem realtà li f'ċerti mumenti donna saret post tal-kuntrarji kollha, imma li għalihom kollha hemm l-istess destin, jiġifieri dak li jispiċċaw fix-xejn, it-triq tal-indifferenza tista' tidher anki għalina l-uniku rimedju għal delużjoni ta' wġieħ il-qalb. Iqumu fina mistoqsijiet bħal din: l-isforzi tagħna forsi bidlu għad-dinja? Forsi hemm xi ħadd kapaċi jagħti valur lid-differenza bejn dak li hu ġust u dak li hu inġust? Donnu dan kollu hu inutli, allura għaliex nagħmlu ħafna sforzi? Hi speċi ta' intuizzjoni negattiva li tista' tidher f'kull staġun tal-ħajja. Imma bla dubju x-xjuħija tagħmel kważi inevitabbli dan l-appuntament ma' dan is-sens ta' delużjoni. Fix-xjuħija jkun hemm din id-delużjoni. U allura r-reżistenza tax-xjuħija għall-effetti demoralizzanti ta' din id-delużjoni hi importanti ħafna. Jekk l-anzjani li sa dak il-punt ikunu raw minn kollox iżommu sħiħa fihom il-passjoni għall-ġustizzja, allura hemm tama għall-imħabba u anki għall-fidi. U għad-dinja kontemporanja sar kruċjali l-passaġġ minn din il-kriżi, kriżi tajba. Għaliex? Għax kultura li tippretendi li tista' tkejjel kollox u timmanipula kollox, tispiċċa biex tipproduċi wkoll demoralizzazzjoni kollettiva tas-sens tal-ħajja, demoralizzazzjoni tal-imħabba, demoralizzazzjoni anki ta' x'inhu tajjeb. Din id-demoralizzazzjoni tneħħilna x-xewqa li nagħmlu xi ħaġa. Din l-hekk imsejħa verità li tillimita ruħha għall osservazzjoni tad-dinja tosserva wkoll l-indifferenza tagħha għall-opposti u terħiha mingħajr fidwa f'idejn l-influss taż-żmien u d-destin tax-xejn. F'din l-għamla tagħha, imlibsa bix-xjentifiċità imma wkoll ħafna insensibbli u ħafna amorali, ir-riċerka moderna tal-verità kienet ittentata tħalli għal kollox warajha il-passjoni għall-ġustizzja. M'għadix temmen fid-destin tagħha, fil-wegħda tagħha, fil-fidwa tagħha. Għall-kultura moderna tagħna li prattikament tixtieq tħalli kollox f'idejn l-għarfien eżatt tal-affarijiet, id-dera ta' din ir-raġuni ċinika ġdida li tiġbor ma' xulxin l-għarfien u l-irresponsabbiltà hi riperkussjoni iebsa ħafna. Fil-fatt, l-għarfien li jeżonorana mill-moralità mal-ewwel daqqatajn jidher li hu għajn ta' libertà, ta' enerġija, imma malajr jinbidel f'paraliżi tar-ruħ.
Kohelet bl-ironija tiegħu jikxef il-maskra ta' din it-tentazzjoni fatali ta' omnipotenza tal-erf, delirju ta' omnixxenza li jġib miegħu l-impotenza tar-rieda. Il-monaċi tal-aktar tradizzjoni nisranija antika kienu identifikaw bi preċiżjoni din il-marda tar-ruħ li f'daqqa waħda tikxef il-fruqa tal-għarfien mingħajr fidi u mingħajr morali, l-illużjoni tal-verità mingħajr ġustizzja. Kienu jsejħulha aċċidja. U dini waħda mit-tentazzjonijiet ta' kulħadd, anki tax-xjuħ, imma hi ta' kulħadd. Mhix sempliċement l-għass jew it-telqa, le, hija iżjed minn hekk. Mhix sempliċement id-depressjoni, le, pjuttost l-aċċidja hija ċ-ċediment għall-għarfien tad-dinja mingħajr iżjed passjoni għall ġustizzja u għall-azzjoni li toħroġ bħala riżultat tagħha. Il-vojt mis-sens u minn kull saħħa li jiftaħ dan l-erf li jiġħad kull responsabbiltà etika u kull interess fil-ġid veru, ħsara jista' jagħmel. Mhux biss li rrieda għal dak li hu tajjeb ineżżaħħa minn kull saħħa, bħala konsegwenza jiftaħ il-bieb għall-aggressività tal-qawwiet tal-ħażen. Huma l-qawwiet ta' raġuni li ġennet li saret ċinika minħabba f'eżaġerazzjoni ta' ideoloġija. Fil-fatt, bil-progress kollu tagħna, bil-benesseri kollu li għandna, tassew sirna soċjetà tal-ejja. Aħsbu ftit f'dan, aħna s-soċjetà tal-ejja. Suppost ipproduċejna benesseri ma' kullimkien u qed nittolleraw suq xjentifikament selettiv tas-saħħa. Suppost ipproduċejna limitu li ma jinqabisx tal-paċi u qed naraw gwerer dejjem iżjed blaħniena kontra persuni innoċenti. Ix-xjenza miexja l quddiem naturalment u dan hu ta' ġid, imma l-erf tal-ħajja u ħaġa oħra u donnu weħel x'imkien. Fl-aħħar nett, din ir-raġuni non effettiva u irresponsabbli tneħħi kull sens u enerġija anki mill-għarfien tal-verità. Mhux ta' bxejn li dan tagħna hu żmien tal-fake news, tas-superstizzjonijiet kollettivi u tal-veritajiet psewdoċjentifiċi. Kurjuża din, f'din il-kultura tal-erf li tfittex għarfien ta' kollox, anki tal-preċiżjoni tal-erf, xterdu tant sħarijiet, imma sħarijiet kolti. Huma sħarijiet b'ċerta kultura imma li jwassluk għal ħajja ta' superstizzjoni. Min-naħa rridu nimxu l-qudiem b'intelliġenza fl-għarfien tal-affarijiet sal-eruq tagħhom. Mill-oħra, ir-ruħ li għandha bżonn ta' ħaġa oħra u taqbad it-triq tas-superstizzjonijiet u tispiċċa fi sħarijiet. Ix-xjuħija mill-erf ironiku ta' Kohelet tista' titgħallem l-arti li tikxef għad-dawl l-ingann moħħbi tad-delirju ta' verità tal-ħsieb sajma mill-imħabba għall-ġustizzja. L-anzjani onjaf bl-erf u l-umoriżmu jistgħu jagħmlu ħafna ġid liż-żgħażagħ. Isalvawhom it-tentazzjoni ta' għarfien tad-dinja li hu mdejja u nieqes mill-erf tal-ħajja. Barra minn hekk, dawn l-anzjani jreġġgħu liż-żgħażagħ għal wegħda ta' Ġesu. Ħenjin dawk li għandhom il-ġuħ u l-għaġġ tal-ġustizzja għax huma jkunu mxebbejn. Ikunu huma li jiżiraw il-ġuħ u l-għaġġ tal-ġustizzja fiż-żgħażagħ. Kuraġġ lilna lkoll anzjani, kuraġġ u ejjew nimxu l quddiem. Aħna għandna missjoni kbira ħafna fid-dinja, imma nitlobkom ma rridux infittxu kenn f'dan l-idealiżmu xi ftit mhux konkret, mhux reali, bla eruq. Ngħiduha ċara fis-sħarijiet tal-ħajja. Grazie.